Mara u raġel ġew immultati 200 euro wara li ammettew fil-qorti li wettqu atti sesswali fuq l-adba tal-Assa tal-Belt fis-sigħat bikrin ta' 3 filgħodu. James Robert Brennan ta' 31 sena mir-Renju Unit u Chelsea Justine Amerikana ta' 31 sena ukoll ġew akkużati li esponew lilhom infushom b'mod indiċenti fil-pubbliku u qalu kliem oxxen waqt li kienu fis-sakra. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Jeffrey Rizzo spjegat li uffiċjali tal-Pulizija kienu mexjin lejn l-Assa meta nnutaw li żewġ imputati jagħmlu l-atti sesswali fuq l-adba. Huma ammettew l-akkużi u skużaw irwieħhom għal azzjonithom. Libjan ta' 48 sena li diġà nstab ħati ta' violenza domestika wara li jeddet lil-omm lidu reġa' tressaq fil-qorti brabta ma' akkużi simili. Ir-raġel li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li kiser ordni ta' protezzjoni fuq l-eks sieħba tiegħu. Allegatament u għamel dan fi 3 okkażjonijiet f'Mejju, Ġunju u Awwissu. Quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxa il-Libjan ġie akkużat ukoll li jeddet u insulta lil mara. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-Ispettur Kawki spjegat li l-mara marret fil-ħab tal-violenza domestika fl-ewwel ta' Settembru. L-ispettur qal li l-koppja għandha żewġ tfal u l-akkużat diġà nstab ħati ta' akkużi simili f'Marzu li għadda fejn inħarġet ordni ta' protezzjoni għal 3 snin favur il-vittma. L-ispettur qal li wara seduta fil-każ preċedenti ħdejn il-qorti tal-familja, il-mara ħarġet l-ewwel u r-raġel segwija. Hawnhekk u weddida billi qalla issa tara x'se nagħmillek. Id-difiża talbet għal-ħilsi mill-arrest fuq il-fatt li r-raġel kien lest li jagħti d-dar tiegħu f'taslima bħala garanzija. Wara li semet is-sottomissjonijiet il-qorti ċaħdet it-talba għal-ħilsi mill-arrest. Raġel ta' 28 sena li ismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ingħata l-ħilsi mill-arrest wara li ammetta li weġġa ħafif lis sieħba tiegħu wara aċċident li fih il-koppja ressqu rapport mal-pulizija kontra xulxin. Ir-raġel ġie akkużat ukoll li jinsulta lil mara u għamel użu mhux xieraq minn apparat elettroniku biex jeddidha. Madankollu meta l-pulizija bagħtu għalih u ressaq rapport kontra l-mara li allega li kienet gidmitu u wara li l-uffiċjali ritratta l-gidma u ċertifikat mediku li allegatament sar fl-istess jum. Il-persekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Kawki spjegat li l-koppja kienet ilha 10 snin flimkien u għandhom tifla żgħira. Fi stanza partikolari waqt vaganza mal-familja Fawdex, il-mara kienet skoprit li raġel kien qed jibgħat messaġġi lil mara oħra. Fi triq lura d-dar fl-20 ta' Awwissu allegatament argumentaw fil-karozza. Il-mara pruvat titla iżda r-raġel allegatament ħadd ċavetta tal-karozza biex ma jħallix is-suq u weġġaħa ħafif. Fl-ewwel ta' Settembru il-mara reġgħet marret fassa tal-pulizija biex tressaq rapport ieħor kontra r-raġel dwar it-tieni aċċident li ġara wkoll bil-lejl fl-20 ta' Awwissu. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Viktor Għaxa talbet għal-ħelsi mill-arrest fuq depożitu ta' 1000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro.